Min kien li kellhom lill-Andrea Ġusu Bjorn Christensen fossil player snisin Hibernian xorta waħda kienu wisq għall-Gudja biex din ir-rebħa ta' tnejn xejn huma telgħu fit-tieni post tal-klassifika. L-ewwel azzjoni tal-logħba waslet fi 17 minuta hekk kif free kick ta' Isquare għaddej ħakek mal-minduda. Gudja rispondew fis 27 minuta meta huma protestaw għall-penalty hekk kif Grijoli sab li l-men saħ bil-cross tiegħu jaħbad m'jdejn għat-tard iżda referee ħalla l-logħba għaddej. Hibernians fetħu l-iskor fit 32 minuta. Ta' Bone Desira tefa' cross minn fuq il-lemin li sab li l-Riberri b'dan tal-aħħar niżel Jurgen Degabriele li b'xut tar-rokna qelep lil De Bono. Il-Paulisti komplew jinsistu fuq l-offensiva biex 3 minuti wara Riberri kellu xut tangolat ikun salvat minn goalkeeper ta' Gudja. Fis 56 minuta Hibernians irdupjaw l-iskor meta kien ta' Bone Desira li bda l-azzjoni bil-pass tiegħu isib li Degabriele li qassa fid-direzzjoni ta' attard bil-grozza dan tal-aħħar jasar għand Riberri li ma' qudiem il-lasta ma fallix. U 10 minuti mit-tmim Degabriele sab li Riberri iżda xxut tiegħu falla l-mira. Riżultat finali Hibernians 2 Gudja United xejn ikkontrolla din il-logħba referi f'Idor Żammit il-plejer ta' Hibernians Jurgen Degabriele ġivvutat bħala BOV plejer tal-logħba.